Il-Gvern jeħtieġ li jagħmel konsultazzjoni vera meta jiġu mfassla strateġiji nazzjonali sabiex pajjiżna jkollu ambjent li verament jixraqlu. Dan intqal fi stqarrija maħruġa minn 9 qdiet ambjentali differenti li jnaqdu flimkien sabiex iresqu r-reazzjonijiet tagħhom għall-abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali dwar l-Ambjent. Blaqdiet isejħu lill-era sabiex tkun aktar kuraġġuża u aktar ambizzjuża fil-viżjoni tagħha dwar l-ambjent. Laqdiet ambjentali sostnew li d-dokument tal-Gvern kważi ħalli barra għal kollox kull referenza għat-tibdil fil-klima li bla dubju hija l-aktar kwistjoni ambjentali importanti li se teffettwa l-Gżejjer tagħna fis-snin li ġejjin. Dawn laqdiet qalu li kellu jkun hemm referenza speċifika għal istrateġiji ambjentali differenti għal reġjuni differenti fosthom Għawdex, Kemuna kif ukoll żoni speċifiċi f'Malta bħal Marsa. Barra minn hekk huma appellaw lill-Gvern biex jiżgura li meta l-Istrateġija Nazzjonali tiġi finalizzata, id-dokument jingħata status legali li jkun jiggarantixxi li l-istess strateġija tiġi infurzata ħalli jkun evitat li jkollna strateġija oħra li tispiċċa fuq l-iskaffa. L-NGOs saħqu li l-Gvern għandu jagħti vuċi aktar b'saħħitha lil-qera fuq il-kwistjonijiet kollha li b'xi mod ikollhom impatt fuq l-ambjent u b'mod partikolari l-iżvilupp tal-bini. Laqdiet ambjentali resqu din il-pożizzjoni huma din l-Art Ħelwa, is-Soċjetà Arkeoloġika ta' Malta, BirdLife Malta, flimkien l-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth, Għawdex, Moviment Graffiti, Nature Trust Malta u r-Ramblers.